L-isqof ta' Għawdex Anton Tewma għalli mhux se tittieħed azzjoni mill-Knisja kontra Father Michael Sajt brabta mal-każ ta' stupru ta' tfajla ta' 14-il sena fin-Nadur. Il-każ imur lura l-2008 meta s-saċerdot kien aġixxa bħala intermedjarju biex iħallas 7,000 euro lill-familja minn Nadur biex twaqqa' akkużi brabta ma' stupru repetut fuq it-tfajla, inkluż minn aħwa minn tal-ganga li wkoll jiġu minnu. Iżda f'messaġġ fuq il-midja soċjali, l-isqof tenna li Father Sajt għarraf li l-intervent tiegħu kien żball u mhux għaqli waqt li messu aġixxa b'mod ieħor. Huwa qal li d-djoċeżi għażlet li ma tikkummentax meta f'Marzu li għadda ħarġu rapporti dwar dan il-każ. Qal li l-Knisja ma kienx qed taħbi l-informazzjoni, iżda riedet tivverifika l-fatti kollha qabel l-ewwel titkellem fil-pubbliku. U qal li saru żewġ investigazzjonijiet interni. L-ewwel waħda tmexxiet mis-Safeguarding Commission ta' Għawdex biex jiġi stabilit jekk is-saċerdot kienx ta' xi riskju jekk jibqa' jokkupa l-irwol tiegħu. It-tieni saret minn bord indipendenti magħmul minn imħallef irtirat, avukata u mħallef fit-Tribunal Ekleżjastiku tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-isqof qal li qabel wasal għad-deċiżjoni tiegħu, studja s-sentenza tal-qorti, 3 affidavits tal-avukati involuti fil-każ u r-rapporti taż-żewġ investigazzjonijiet u semgħu wkoll l-allegata vittma lill-familja tagħha kif ukoll il-Father Sajt. Tewma sostna li s-saċerdot qatt ma kien involuti jew suspettat li kellu sehem fl-abbużi, iżda madankollu ħareġ li kien eżerċita influwenza fuq il-familja tal-vittma biex din twaqqaf il-proċeduri kriminali kontra l-aggressuri. Minkejja dan, skont l-isqof, ma nstabx li kien hemm sfurzar intenzjonat u kienet il-familja tal-vittma li talbet l-għajnuna tas-saċerdot minħabba relazzjoni li diġà kellha miegħu. L-erba' irġiel li kienu tresqu fil-qorti akkużati bl-abbużi kienu lliberati biss minħabba li l-liġi ta' dak iż-żmien kienet tippermetti prosekuzzjoni biss f'ċirkostanzi limitati, fosthom meta l-każ iseħħ f'post pubbliku u mhux privat kif kien dan il-każ. Sentenza tal-appell f'Marzu kkonfermat is-sentenza. Fl-aħħar nett, l-isqof appella għal kawtela fid-diskussjoni ta' każi sensittivi, filwaqt li l-abbuż għandu jiġi kkundannat u l-vittmi mejjuna.